Il-kellim laburista l-kultura Owen Bonnici qal li l-kultura taqqat lill-poplu Malti u qal li wasal iż-żmien li jsir skrutinju aħjar tan-nefqa pubblika f'dan il-qasam. F'dan is-settur m'hemmx politika partiġjana. Semma li teatru bla saqaf u kif sal-lum ħadd għadu ma tkellem favur l-idea. Fl-istess ħin kritika li l-gvern nuqqas ta' prioritajiet li għandu f'dan il-qasam. U qal li l-flus li ntnefqu fuq teatru bla saqaf setgħu jintużaw ħafna aħjar fl-interess tal-kultura f'pajjiżna. Semma kif postijiet bħal Forti Sant'Irmu u Sant'Angelo għadhom fi stat mitluq u dan huwa inaċċettabbli. Owen Bonnici jippropona modi differenti ta' kif il-kultura f'pajjiżna tista' tiġi mejjuna. Qed nibża li ħafna nies mhux qed japprezzaw is-settur kulturali għaliex min imexxi dan is-settur qed jitkellem b'lingwa mhux tal-poplu. Fosthom semma l-Karnival u kif is-segretarju parlamentari ma semmih imkien. Fakkar kif il-gvern ma żammx kelmtu ma' dawk li organizzaw il-Karnival. Owen Bonnici tkellem fuq l-Orkestra Nazzjonali, l-irwol tal-banet u l-ekonomija tal-kreattività, xi ħaġa li l-gvern m'għamel xejn dwarha. Id-dibattitu kien indirizzat ukoll mis-Segretarju Parlamentari Mario De Marco u l-Ministru Giovanna De Bono.